Il-ħadd it-tajjeb. Illum 14 ta' April, it-tielet ħadd tal-Għid, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Karmnu fir-residenza tal-Anzjani Pax et Bonum fil-Mosta. Imexxi l-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi bis-sem tas-Sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu li jieħdu ħsieb din id-dar u r-residenti tagħha. Jikkonċelebra Patri Stephen Xiberras, OFM. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Din hawnhekk fid-dar Pax et Bonum, fil-kappella ta' din id-dar, dar li hija mmexxija mis-Sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu. Nsellem lis-Sorijiet il-komunità kollha hawnhekk, provinċjala superjura l-komunità kollha, u anki ir-residenti anzjani li hawnhekk, kif ukoll nies oħra li qegħdin hawnhekk għal din il-quddiesa, lilkom li qegħdin issegwuna minn fuq it-televiżjoni u social media. Għandi miegħi wkoll Father Stephen hawnhekk li huwa reliġjuż tal-Franċiskani Minuri li jiġi anki għati servizz fin id-dar. Nistedinkom biex il-koll f'dan it-tielet ħadd tal-Għid niċċelebraw din l-Ewkaristija u nitolbu lil Mulej il-barka tiegħu, l-għajnuna tiegħu, kif ukoll li dejjem jagħtina kelma li tmexxina l quddiem fil-ħajja tagħna biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi frat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi drubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li qed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żożija imġedda ta' ruħu biex kif inti sebbaħtna
u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla jekk jgħixu jissaltan, flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari miktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qal lill-poplu: Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob, Alla ta' missirietna, igglorifika l-Għaddej tiegħu Ġesu, li intom ittradejtuh u ċħadtuh quddiem Pilatu, għalkemm dan kien qataħħa li jitilqu. Intom ċħadtu l-Qaddis u l-Ġust, tlabtu il-ħelsien ta' wieħed qattil u qtiltu lill-awtur tal-ħajja. Imma Alla qajmu min-immiet u ta' dan aħna xhieda. Issa ħuti, jiena naf li kemm intom u kemm il-kapit tagħkom għamiltu dan għaliex ma kontux tafu. Imma bekk Alla temm dak li hu kien ħabbar sa minn qabel b'fom il-profeti, jiġifieri il-Messija tiegħu kellu jibati. Indmu mela u erġgħu lura minn dnubietkom biex jinħafrulkom. Il-kelma tal-mulej. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek flimkien. Weġġibni meta nsejjaħlek, Alla ta' ġustizzja tiegħi. Oħroġni fil-wisa meta nkun imdejjaq, ħenna għalija u isma' talbi flimkien. Kunu għafu li l-mulej wera tjiba kbira miegħi, ismani l-mulej meta insejjaħlu flimkien. Ħafna jgħidu min jurina r-risq, ixħed fuqna mulej id-daw ta' wiċċek. Nimtet u norqod minnu fih fis-sniem, għax int waħdek mulej fis-sod edni. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Uliedi, dan qiegħed niktibulkom biex ma tidimbux. Imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier, lil Ġesu Kristu il-Ġust. U hu jħallas għal dnubietna, mhux għal tagħna biss, iżda wkoll għal dawk tad-dinja kollha. U b'dan nafu li narfu l-Ġesu, jekk inżommu l-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jien nafu u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu u giddib u l-verità mhijiex fih. Iżda kull min iżomm il-kelma tiegħu fiehem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Mulej Ġesu fissrilna l-Iskrittura, ħeġġilna qalbna, intu tkellimna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien, iż-żewġ ixxipli li reġgħu lura Ġerusalemm minn Emmaus kienu qegħdin itarfu lil-11 u lil dawk li kienu magħhom xi ġralhom fit-triq u kif kienu għarfu lil Ġesu
fil-qsim tal-ħobs. Kif kienu għadhom jitkellmu, Ġesu innifsu waqaf nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Huma twerru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantażma. Iżda hu qalilhom: Għaliex tħawwadtu? Għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja, jiena hu. Missuni u ifhmuha li l-Ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. U għaw jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Iżda billi huma fil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemmnu u baqgħu mistaġba, qalilhom: Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? Huma resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u ħada u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom: Meta kont għadni magħkom qedtilkom dawn il-kelmiet, jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u qalilhom: Hekk kien miktub li l-Messija jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għall-maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha, ibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan. U jiena araw nibgħatkom fostkom lil dak li qiegħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla ikun libiskom bil-qawwa tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Islim għalikom. Din hija t-tislima li jagħti Ġesu meta jidher lid-dixxipli tiegħu wara li qam mill-mewt. U kull meta jiltaqa' magħhom dejjem jagħtihom din it-tislima: Islim għalikom. Hija mhux biss tislima, imma fil-fatt realtà għaliex Ġesu huwa dak li jġib tassew il-paċi fil-qalb tad-dixxipli tiegħu. Iftakru li kien qalilhom din fl-aħħar ċena bħalma naqraw fl-Evanġelju skont San Ġwan, meta kien qalilhom lid-dixxipli tiegħu: Jien inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. Ma nagħtilkomx kif tagħtih id-dinja. Kellhom bżonn id-dixxipli islim ta' Ġesu. Għaliex f'qalbhom kellhom ħafna taħwit u konfużjoni. U kienu għaddew minn din l-esperjenza ekkibsa tal-mewt ta' Ġesu, li jaraw il-Ġesu li tant ħabbew u tant emnu fih jispiċċa imsallab. U għalhekk kienu għaddejjin minn żmien tassew diffiċli. U Ġesu waqaf nofshom u l-ewwel li qalilhom huwa Islim għalikom. Għax Ġesu lid-dixxipli jrid jagħtihom dik is-serenità fil-qalb li hu biss jista' jagħtiha. Hemm ħaġa oħra li Ġesu jagħmel tal-Evanġelju li smajna llum skont San Luqa, mhux biss jagħtihom is-sliem, imma wkoll jagħmlilhom il-qalb, jagħtihom il-kuraġġ li għandhom bżonn. U dan ukoll jaqgħad ma' dak li kien qalilhom fl-aħħar ċena meta qalilhom: Tħallux qalbkom titħawwad u anqas titbeżża. Imma nafu li kienu qed jgħixu fil-biża' dawn id-dixxipli, speċjalment wara l-mewt ta' Ġesu, u Ġesu ried li jagħmlilhom kuraġġ, li lilhom jagħtihom din il-qawwa u jippreparahom
għal mument meta mbagħad jinżel fihom l-Ispirtu Santu, għalhekk fl-aħħar tal-Vanġelu jsemmi llum illi bbiskom Alla bil-qawwa tiegħu. Imbagħad hemmhekk jagħmilhom nies li joħorġu u jħabbru bla biża ta' xejn l-aħbar it-tajba. Għalhekk serenità u kuraġġ huma żewġ affarijiet li naraw mod daqshekk ċar illum fl-Evanġelju li Ġesu irrid jagħti lid-dixxipli tiegħu. U li tagħmel differenza kbira, differenza għal kollox fil-ħajja tagħhom. U nafu li fil-fatt din kellha effett il għaliex kif rajna fl-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli, rajna li Pietru joħroġ u iwassal l-aħbar it-tajba bla biża'. Fejn qabel kien mal-oħrajn qed jibża' għaw fl-Atti tal-Apostli joħroġ u jgħidilhom bla biża'. Jgħidilhom intom lil Ġesu ċħattuh immissa Ġesu ħaj. U jfakkarhom Pietru ara kemm jitkellem ċar. Ifakkarhom f'Pilatu. Meta Pilatu għamel dak l-ewwel referendum bejn Ġesu u Barabba. Il-min se tażlu u l-min imur għal-mewt. U nafu x'għażlu n-nies, fil-fatt Pietru jgħidha mod ċar, jgħid intom tlabtu l-ħelsien ta' wieħed qattil. U qtiltu lill-awtur tal-ħajja. Ara bliema kuraġġ jitkellem Pietru mod ċar il għaliex hemmhekk kien irċieva il-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla. U hemmhekk jgħidilhom Pietru xi ħaġa importanti ħafna, indmu u issa jitolbu lil Alla maħfra għal dnubietkom. Bħalma Ġesu semma fl-Evanġelju llum li l-aħbar it-tajba titwassal lil-ġnus kollha l-maħfra ta' dnubiet. U Pietru seta' jitkellem dan mill-esperjenza tiegħu għax hu hekk għamel wara li ċaħat il-Ġesu nidem u Alla ħafirlu. Serenità u kuraġġ, dan huwa li għandna bżonn ukoll illum ħafna fil-ħajja tagħna. U l-kelma ta' Alla lilna tħeġġiġna biex inħarsu lejn Ġesu ħaj u fih insibu tassew dak li jagħtina il-paċi fil-qalb, is-serenità u wkoll il-kuraġġ li għandna bżonn. Aħna għandna bżonn ħafna fil-ħajja tagħna il għaliex hemm affarijiet li lilna jħolqulna tassew f'qalbna il-konfużjoni, it-taħwit, il-biża'. U għalhekk għandna bżonn ħafna din il-paċi tal-qalb li jagħtina l-mulej. U għandna bżonn ukoll il-kuraġġ biex aħna ma naqtawx qalbna, biex aħna ma narmux lil nfusna ma inkomplu naħdmu nissiltu għal dak li hu tajjeb li għallimna Ġesu. L-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu huwa li naqtaw qalbna ngħidu speċi illum mhux hekk, il-ħajja mhux hekk u nimxu mal-kurrent. Mentri Ġesu mhux hekk iridna, għalhekk jgħidilhom il-ġisċipli biex ikunu xhieda tiegħu, Ġesu jridna li b'kuraġġ inkomplu ngħixu il-kelma tiegħu u nwassluha lill-oħrajn. Meta Ġesu jagħtina s-serenità u l-kuraġġ ma jfissirx li aħna ma ngħaddux minn żmien diffiċli u żmien fejn kultant naraw kollox ikraħ u kollox dlam, ma jfisser li f'dawn il-mumenti aħna nafu li għandna lilu li lilna imexxina l-qoddim biex ma naqtawx qalbna. Ma jfissirx illi ma nsibux ostakli biex ngħixu l-ħajja tagħna nisranija, imma jfisser li f'dawn l-ostakli għandna lilu li lilna jagħtina kuraġġ biex nistgħu nimxu il-qudiem.
Walek din it-talba li nixtieq nagħmel illum għalina l-koll, għal daw kollha wkoll li qegħdin isegwuna llum f'din il-qudiesa, nitlob il-mulej latina lilna is-serenità u l-kuraġġ li mibnin fuq il-verità li Kristu huwa ħaj. Fl-Evanġelju jgħidilhom araw kif jiena l-istess Ġesu li issa ħaj li jellibt il-mewt. Tistgħu taraw meta tħarsu lejja, meta tmissuni li l-istess Ġesu. Nitolbu l-mulej fil-ħajja tagħna jagħtina tassew is-serenità u l-paċi fil-qalb kif ukoll il-kuraġġ biex qatt ma naqtaw qalbna imma dejjem nibqgħu mixjin il qudiem bil-għajnuna u bil-qawwa ta' Kristu li huwa ħaj. Issa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'milli wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini tal-Alla imnissem immissier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mlejli għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fomm il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma minn imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla u nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Għatina l-grazzja mulej li aħna jkollna l-paċi fil-qalb tagħna, il-paċi li taf tatina int. Nitolbu. Ejna mulej biex ikonna il-kuraġġ ħalli nkomplu ngħixu dak li nemnu u nagħmlu dan bl-għajnuna u bil-qawwa li tatina inti. Nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm dawk li huma f'Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Nitolbu għas-sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu illi jmexxu din id-dar, nitolbu għall-kongregazzjoni kollha biex il-mulej jgħinhom ħalli jgħixu b'fedeltà, b'ġenerożità il-vokazzjoni tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għal-residenti kollha ta' din id-dar Pax et Bonum kif ukoll ir-residenti fid-djar tal-anzjani differenti, ħafna minnhom qed isegwu wkoll din il-quddiesa, nitolbu biex il-mulej jagħtihom dejjem l-għajnuna li għandhom bżonn fil-ħajja tagħhom u dejjem jemmnu li l-mulej qiegħed hemmhekk preżenza ħajja. Nitolbu. Nitolbu għall-paċi fid-dinja, għall-paċi fl-Ukrajina, għal-paċi fl-Artim Qazza, f'Gaza u f'diversi postijiet oħra fejn hemm il-vjolenza u l-ġlied, nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. U nitolbu biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu.
nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħarjien biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja, bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżlulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, qaddis, qaddis li Alla tal-eżerċitu. Ismew l-art mija l-glorja tiegħek. Osanna Pirek ġej. Osanna. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħeb għatiħ l-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa l-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li xeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph għaw preżenti li jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Umm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddixin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti f'ismawil, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsa ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Ma taħħanix fit-tiġi. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-rubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu wkoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Karmnu fir-residenza tal-Anzjani Pax et Bonum fil-Mosta. Din hi l-ewwel residenza li nfetħet tal-Anzjani fil-Mosta u ilha titmexxa mis-Sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu sa mill-1963. Din il-kongregazzjoni hi l-ewwel istitut reliġjuż ta' nisa imwaqqaf fil-Gżejjer Maltin fl-1880 u llum għandna bosta djar, skejjel u djar tal-anzjani madwar Malta u Għawdex, kif ukoll barra minn xtutna. Il-kariżma partikulari ta' dawn is-sorijiet hi dik ta' tpattija lejn il-qalb ta' Ġesu fl-Ewkaristija waqt li jwieġbu kontinwament tal-istedina mħeġġa ta' Madre Margherita de Brincat li waqfet din il-kongregazzjoni. Inħobbu l-imħabba li mhix maħbuba għax mhix magħrufa. Inħeġġukom sabiex nitolbu għall-Knisja mod speċjali dik Maltija hekk kif mis-Sibt li ġej se jkollna 3 saċerdoti ġodda. Nitolbu lil Mulej sabiex isejjaħ ħafna żgħażagħ għal ħajja saċerdotali u reliġjuża u biex jipprovdi saċerdoti qaddisa u ġenerużi li l-Knisja tiegħu tal-lum tant għandha bżonn. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.